Il-Konsorzju Internazzjonali tal-Ġurnalisti Investigattivi mistenni jippubblika diversi dettalji tar-reġistru tal-kumpaniji li jinżamm mill-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji. Il-ġurnal Times of Malta li msieħeb ma' l-ICIJ jirrapporta li dawn id-dettalji se jiżdiedu mad-database tagħhom imlaqma Paradise Papers. Id-data dwar il-kumpaniji reġistrati f'Malta tasal sal-aħħar tal-2016. Ir-reġistru tal-kumpaniji tal-MFSA u wieħed miftuħ għal kull min jirreġistra mal-awtorità. Madankollu mhux possibbli li wieħed ifittex dan ir-reġistru skont l-isem tad-direttur jew azzjonist. Mill-leaks tal-Paradise Papers li ħarġu is-sena li għaddiet kien żvelat li diversi personalitajiet internazzjonali fid-dinja tal-isport u l-ispettaklu kellhom kumpaniji f'Malta. Dawn jinkludu fost oħrajn iċ-champion tad-dinja tal-Formula 1 Lewis Hamilton u kantanti bħal Bono tal-grupp U2 u Shakira. Dawn jirreġistraw kumpaniji f'Malta sabiex jibbenefikaw minn vantaġġi kbar fejn tidħol tassazzjoni. Ir-raba' direttiva tal-Unjoni Ewropea kontra l-ħasil tal-flus u l-iffinanzjar ta' terrorizmu tpoġġi iktar responsabilità fuq regolaturi u operaturi sabiex jagħmlu skrutinju fuq klijenti prospettivi u skrutinju aktar rigorus fejn jitlu persuni li huma politiċi jew qrib ta' politiċi, magħrufa bħala PEPs. Barra minn hekk id-direttiva introduċiet ukoll l-obbligu li jkun hemm reġistru ta' sidien jew benefiċjarji ta' diversi strutturi fosthom kumpaniji, trusts, fondazzjonijiet u assoċjazzjonijiet. Għal dak li għandu x'jaqsam ma' kumpaniji, dan ir-reġistru se jkun aċċessibbli għal awtoritajiet finanzjarji u regolatorji, professjonisti fil-qadi tal-obbligi tagħhom ta' skrutinju u persuni li għandhom interess leġittimu. Dan l-interess leġittimu kien infisser jinkludi individwi u organizzazzjonijiet fosthom ġurnalisti u NGOs li għandhom interess li jiġġieldu l-ħasil tal-flus. Id-direttiva kienet daħlet fis-seħħ f'Mejju tal-2015 u l-istati membri kellhom ċans biex jidaħluha fil-liġijiet nazzjonali sa Ġunju tal-2017. Malta daħlet fis-seħħ id-direttiva f'Diċembru li għadda permezz ta' 4 avviżi legali. Ir-reġistru ta' sidien tal-kumpaniji kif infisser fid-direttiva se jidħol fis-seħħ fl-ewwel ta' April li ġej.